Kumpanija fis-settur tal-innovazzjoni li iktar minn 2 deċenji ilu bdiet minn Għawdex, issa se tkun qed terġa' taħdem mill-istess gżira, propju mill-Innovation Hub tax-Xewkija. Din id-darba J2 Group se tagħmel dan b'kollaborazzjoni mal-ġganti ta' Microsoft. Magħhom se jaħdmu fuq avvanzi teknoloġiċi. Brian Darmanin, kap eżekuttiv tal-J2 Group, qal llum qed jaraw fil-Gżira Awċija il-potenzjal għal ċentru ta' eċċellenza fl-innovazzjoni u trasformazzjoni diġitali. Llum il-ġurnata rġejna bdejna ninvestu ġewwa Għawdex, dan huwa inizjattiva kbira min-naħa tagħna u min-naħa tal-Gvern biex nagħmlu kollaborazzjoni flimkien biex noħolqu iktar ġobbijiet ġewwa Għawdex u biex nimplementaw daw it-teknoloġiji ġodda li ħajjejnu l-ħafna nies. Dan il-proġett jifforma parti mill-Gozo Innovation Hub fix-Xewkija. Hawn it-teknoloġija trid tkun ukoll sors ta' kontribut sostanzjali lejn oqsma bħal dawk tas-saħħa, it-turiżmu, l-immaniġġjar ta' traffiku u l-loġistika fost oħrajn. Ir-rappreżentant ta' Microsoft Evangelos Chrysafidis faħħar l-impenn tal-Gvern għal inizjattivi ta' dan it-tip. We see a lot of interest, passion and know-how accumulating in the government and in the ecosystem. So Microsoft as a company offering platforms for innovation, we are heavily interested to invest in Gozo Innovation Hub with know-how and with lots of efforts in order to be able to support the local ecosystem and the local community as well as the entire nation of Malta. Meta tħabbru d-dettalji dwar dan l-investiment, kien iffirmat ukoll ftehim bejn il-Ministeru għal Għawdex, l-MCAST, il-Malta Enterprise u l-Malta Industrial Parks. Dan biex ikun żgurat li jkun hemm koordinazzjoni u sinerġija bilan li l-ħaddiema Għawċin ikunu mħarġa għal dan l-iżvilupp. Il-prinċipalu kap eżekuttiv tal-MCAST James Kalleja spjega li l-Gozo Innovation Hub huwa post ideali biex dan isir. L-istudenti tagħna permezz ta' dan il-partnership se jkollhom opportunità unika fejn se jkunu aktar qrib mal-industrija. L-intelligenza artifiċjali illum mhijiex xi ħaġa tal-futur imma xi ħaġa tal-ġurnata tal-lum u jiena ċerti li l-istudenti li se jkollna interessati f'dan il-qasam se jsibu f'din l-Innovation Hub iċ-ċentru ideali fejn mhux biss jitgħallmu imma jkunu preparati għad-dinja tax-xogħol ta' għada. Il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona fakkar li bħala parti mill-impenn tal-Gvern iż-żona industrijali tax-Xewkija ġiet irreġenerata mill-ġdid u issa qed tipprovdi spazji attrajenti għal bosta kumpaniji. Il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana iddikjarat li l-viżjoni ta' dan il-Gvern hija li jdawwar lil Għawdex f'kontribut ewlieni għall-ekonomija nazzjonali u li joħloq impjiegi ta' kwalità tajba għall-Għawċin biex jaħdmu f'Għawdex. Fil-waqt li l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar kif huwa kruċjali li l-ekonomija Għawċija tkun innovattiva. Spjega kif hekk l-infrastruttura urbana u tkabbir ekonomiku jistgħu jingħaqdu ma' ambjent sostenibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.